It-tful medju għan-nisa fuq il-post tax-xogħol qed jiżdied b'rata maġla kull sena. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Ir-rapport juri li l-paga fl-2022 kienet varja minn ftit aktar minn 22,000 euro għall-irġiel u aktar minn 19,600 euro għan-nisa. Dan jintika differenza ta' kważi 2,500 euro fis-sena bejn il-paga tal-irġiel u dik tan-nisa. Għalkemm dan juri diskrepanza fil-pagi medji bejn in-nisa u l-irġiel, il-paga medja għan-nisa baqgħet tiżdied b'aktar minn 2,000 euro kull sena bejn l-2020 u l-2022. Ir-rapport tal-NSO juri li din id-diskrepanza bejn il-paga annwali tal-irġiel u tan-nisa kienet l-akbar fl-2020, meta l-paga medja tal-irġiel kienet 20,068 euro, waqt li dik għan-nisa kienet ta' 17,479 euro. Dan wassal biex fl-2020 il-paga bażika annwali fil-pajjiż kienet ta' 18,945 euro. Mitluba tikkummenta dwar dan minn One News il-Kummissarju Reni Lajviera li tmexxi l-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza, l-NCPE, spjegat li pajjiżna qed ikompli mixi pass qawwi lejn l-ugwaljanza fil-pagi f'pajjiżna. Spjegat li dan il-progress ġej grazzi għal għexieren ta' inċentivi li l-Gvern introduċa matul is-snin. Il-miżuri ta' li ngħidu maħna l-work-life balance, l-iktar waħda kienet il-free childcare. Dika kienet l-iktar miżura li l-10 snin issa li inkoraġġiet u appoġġat lin-nisa biex jidħlu lura x-xogħol u fil-fatt rajna perċentwal għoli ta' nisa li daħlu lura. Ġifieri dawk żgur. Mbagħad żdied il-paternity leave, pereżempju, il-carers leave, dawn huma leave li jgħinu dejjem. Lajviera rimarkat li hemm bżonn aktar inkoraġġiment għal missirijiet ukoll biex anke huma jinċentivaw irwieħhom u jagħtu l-aqwa appoġġ lill-familja tagħhom. Biex il-mara verament u r-raġel ikunu ugwali, jridu jkunu ugwali kullimkien, mhux fuq il-post ta' xogħol biss. Għax nafu li n-nisa meta jieħdu reduced hours, pereżempju, li huwa tajjeb jgħinhom, imma qed jonqos l-introjtu tagħhom. Il-pensjoni tagħhom iktar il-qoddim ħad tkun iktar baxxa. U allura rridu ninkoraġġixxu miżuri oħra lill-irġiel biex huma wkoll jagħtu appoġġ sew fil-familja ħalli mbagħad it-tnejn li huma igawdu minn daw il-benefiċċji. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmet dwar miżura oħra ġdida li mistennija tgħin f'dan ir-rigward, dik tal-Equal Pay for Work of Equal Value għas-settur privat mill-bidu tas-sena d-dieħla. Hija tenniet li din il-miżura tgħaddi messaġġ ċar ta' ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol. Mhux aċċettabbli li inti minn inti jekk inti x'mara jew raġel titħallas b'mod differenti għal xogħol tal-istess valur fl-aħħar mill-aħħar u għaldaqstant bħala gvern dejna wkoll li Equal Pay Tool illi tgħinek sabiex organizzazzjonijiet jiċċekkjaw dawn id-diskrepanzi u jindirizzawhom bl-aktar mod effettiv. Iżda aktar minn hekk qed nibagħtu messaġġ ċar li bħala gvern ma naqblux ma din it-tip ta' sitwazzjoni iżda qed nagħmlu dak kollu possibbli sabiex naraw illi kull persuna tiġi trattata bl-istess mod fuq il-post tax-xogħol.